Il-funeral ta' xkejkna Olivia Wajnowska t-tifla ta' 13 sena li tilfet ħajjita b'mod traġiku waqt vakanza f'pajjiżna se jsir għada fis-sija ta' wara nofsinhar f'pajjiżha. Il-kadavru ta' Wajnowska kien ittella permezz tal-lanċa tal-EFM wara 3 ijiem ta' tfittxija intensiva mill-Pulizija u l-Forzi Armati ta' Malta. Da wara li kien ġie lokalizzat mill-Addasa f'qiegħ il-baħar fi Ċrikewa. It-tifla Pollakka kienet fuq btala f'Malta flimkien ma' missiera u huwa ta' 17-il sena li fil-ħin tal-inċident tkaxkar ukoll bil-mewġ però b'xorti tajba kien salvat minn missieru. Din it-traċedja ħasdet lil poplu Malti bil-komunità Pollakka kienet fakret il-memorja tat-tifla b'qudiesa li saret fil-kappella ta' San Ġwan Bosco f'ta' Slima fejn inħass is-sens tal-luttu li kien għadu evidenti fost il-Pollakki li jgħixu f'pajjiżna. Din it-traċedja kienet spiċċat anke fuq il-ġurnali internazzjonali li għamlu referenza għal kif il-poplu Malti kollu beka it-telfa traġika ta' din it-tifla.